il-bieraħ kont ma qed nagħmlu l-Christmas tree u John. U fil-background poġġejna naqra għanijiet tal-miliet. U għalli li ma hija l-isbaħ waħda l-favorite tiegħek. Bħalissa l-favorite tiegħi waħda jisimha Oh Holy Night. Li l-kliem bil-Malti huwa dan. Il-kwiekeb qed jiddu fil-lejl qaddis. Il-lejl ta' twelid tas-Salvatur tagħna. Kienet ilha d-dinja fid-dnub u l-iżbal titniet sakemm deru u stempħet ir-ruħ. Feġġet it-tama, id-dinja jiena ferħet. Assebħet għodwa ġdida u glorjuża. Inżel arku btejk, isma' leħen l-anġli f'dak il-lejl divin, il-lejl ta' twelid ta' Kristu. U ġona għalli taħseb illi l-anġli ikantaw isbaħ minn din l-anja li qegħdin nisimgħu. Ikantaw isbaħ minna l-bnedmin. U ngħid il-verità dak il-ħin telaqt li oqda fl-iston f'Gerzumti ma stajx nirrispondih. Għatlu John, għatlu l-anġli ikantaw għandhom kull raġuni li kantaw jifaħru lill-Alla. Għaliex ħalaqhom, għaliex iżommhom ħajjin, għaliex tom il-privileġġ illi jaraw il-wiċċu u jiservuh. Għandhom kull raġun ikantaw lill-Alla. U aħna bħalhom l-istess. Inkantaw lill-Alla x'ħalaqna jżommna ħajjin. Għatlu imma aħna għandna raġuni oħra għalfejn inkantaw lill-Alla. Għaliex l-anġli ħalaqhom tajbin u baqgħu tajbin. Aħna ħalaqna tajbin, dnibna, tbedna minnu, ribellajna kontrih, kien ħaqna l-infern u flok l-infern. Batinna l-libnu biex imut għal-tnubietna u jisalvana u aħna li konna l-bot, ċabna biex nkunu nissejħu u lidu. U ma jqimuħa xu l-ħalliq tagħhom. Aħna nqimuħa xu l-ħalliq tagħna u għaxu għal-feddej tagħna. Il-kant tagħna ħuti mifdijin u bil-wis isbaħ mill-kant tal-anġli.